Insemmilkom il-ġdid nilqakom għal programm News.mt. Il-Gvern wera l-ħeġġa tiegħu illi jisma' u dan b'sensiela tal-laqat li jġibu l-istess isem Gvern illi jisma'. Fis-servizz tagħna llejla se nagħtu ħarsa lejn dak illi ġara l-ġimgħa li għaddiet. Isħana li jġib miegħu ix-xahar ta' Ġunju u l-fatt li wieħed issa jibda jfittex xi ftit aktar ħin ta' mistrieħ jew rilassament ma fixklu xejn mir-ritmu tal-laqat Gvern li jisma'. Mela lejla tajba sinjuri nilqakom għall-ewwel laqgħa Gvern li jisma' li manna lill-Ministru Edward Zamit Lewis illi se jpoġġi qudiemna hawnhekk u se jkun qed jisma' l-mistoqsijiet il-proposti tagħkom. Laqgħat ta' kull 6 xhur imwiegħda fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista u li qed isiru skont kif intqal qabel l-elezzjoni ġenerali. Lan tagħhom u li l-poplu jiltaqa' ma' tmexxija fejn b'mod mill-aktar dirett jgħid dak li jħoss. Xi ftit tal-kritika ma tonqosx, iżda mhumiex nieqsa lanqas l-interventi ta' persuni li din l-okkażjoni ħaduha biex jesprimu pubblikament l-apprezzament tagħhom għal mod miftuħ kif jaħdem il-Gvern. Il-fatt li kull darba li nċempel il-Ministeru ta' Chris dejjem jilqawna bidejhom miftuħin u meta nidrobu appuntament dejjem jingħatalna fi żmien sigħat jew ġranet huwa hija ħaġa pożittiva ħafna. Naħseb illi jekk qed ngħidu Gvern li jisma', Gvern jista' jisma' li jrid jiena importanti li meta nċempel il-Chris jgħid li issa għax jien sa nisimgħek u niddiskutu dak li hemm bżonn. L-ewwel ġimgħa ta' Gvern li jisma' kienet waħda li matula rajna jitħabbru diversi inizjattivi jew riżultati. Bħal dak li qal il-Ministru tat-Turiżmu Edward Zamit Lewis li l-industrija tal-films se tħalli 80 miljun euro fl-ekonomija Maltija sal-aħħar tas-sena. Fl-2014 minn dawk il-5 miljuni biex xogħol li għamilna tlajna l-29 miljun injezzjoni diretta ta' flus fl-ekonomija tagħna. Din is-sena nista' nħabbar illi sal-lum diġà qbiżna it-total tas-sena l-oħra. Ġifieri biżna total ta' 29 miljun diġà f'Ġunju u qed inħarsu li nġibu madwar 80 miljun dirett fl-ekonomija u qed inkun konservattiv dak li qed. Għaliex il-Gvern qiegħed jara dan il-qasam flimkien ma' dawk tal-kultura u l-arti bħala setturi li jistgħu jikkontribwixxu għall-ekonomija Maltija u mhux ikunu sempliċiment passatemp. Dan biex Maltin li għandhom talent ikunu jistgħu jimirħu kemm jifilħu u jilħqu il-milja tagħhom. Kull wieħed waħda minna kulħadd għandu talent perswas minn da. Però nixtieq nitkellem fuq dawk li għandhom talent li l-ħobża tagħhom ġejja minn hemmhekk. Nasib wasal iż-żmien Ministru li biex jaħdu ħsieb daw il-mejjietek mhux l-eluf kollha ta' nies li huma kapaċi joħolqu dik l-atmosfera, joħolqu dik xi ħaġa li tibqa' fil-memorji tal-Maltin u l-Awċin. Nerġgħu nġibuha fuq saqajna u ovvjament niġu rikonoxxuti kemm mill-lat finanzjarju kif ukoll mill-lat ta' apprezzament. Fuq kollox dawn huma oqsma li jistgħu jħallu effett pożittiv fuq it-turiżmu li grazzi għalih diġà jiklu eluf ta' familji. Fil-laqgħa mal-Ministru Zamit Lewis ma naqsux l-interventi diversi dwar is-suġġett. Lukandira tkellmu dwar kif il-prodott qiegħed u jista' jitjieb ferm aktar. Il-bajja tal-balluta. Hemm xi ħsieb li tibqa' titnaddaf aktar ta' spiss u hemm xi ħsieb ukoll li tikber il-bajja bir-ramel bħalma ġew imkabra bajjiet oħrajn. Li nista' ngħid li min-naħa tal-management kemm tal-ITS u bħala Student Council Representative inħoss li hemm connection kbira u li għandna nimxu l-qoddim meta kellna meetings kemm mal-board u administration dejjem smawna u naħseb li nimxu l-qoddim. Daqs it-turiżmu importanti l-oqsma tal-enerġija u s-saħħa u ma setax jonqos li l-laqgħa tal-Ministru Konrad Mizzi u Segretarju Parlamentari Chris Fearn tkun waħda li tiġbed l-attenzjoni ta' bosta. Persuni li minn fosthom kien hemm minħass il-ħtieġa li jirrimarka d-differenza li qed jagħmlu ċertu miżuri tal-Gvern bħal roħs fit-tariffi tal-enerġija. Grazzi għal roħs tal-kont tad-dawl u tal-ilma, il-fabbrika ħadd iffranka bejn wieħed u ieħor xi 400,000 euro fis-sena.
Il-Ministru Konrad Mizzi mhux biss ta' iktar dettalji dwar il-proġetti fil-qasam tal-enerġija bħal qalba l-gass mis-sena li ġejja u tneħħija ta' ċmieni mill-Power Station tal-Marsa, iżda ħabbar ukoll li Marsa Xlokk se jgawdi minn proġett ambizzjuż. Se ninvestu ma' 7 miljun euro ġewwa Marsa Xlokk biex nirranġaw dan il-lokal biex tassew ikun hemm kumpens ambjentali u n-nies jieħdu dak li ħaqhom. Mhux biss kumpens ambjentali bilna qilbu mill-fuel oil għall-gas, imma permezz li jkollok embellishment ferm aħjar u faċilitat aħjar. Affarijiet sbieħ ukoll mill-qasam tas-saħħa. Qabel fil-passat biex tagħmel hip bone replacement, tagħmel bypass, tagħmel knee replacement, kont iddum is-snin tistenna. Illum it's a matter of few weeks u tidħol. Jiena kelli bżonn operazzjoni tal-katarretti u f'xarej batu għalija. Bħal dawn il-pazjenti se jkun hemm oħrajn li se jkunu jistgħu jgħidu lis-servizz tas-saħħa għamel dik il-qabża fil-kwalità li tant ilhom jixtiequ. Fosthom dawk li jbagħtu mill-kundizzjoni ta' dijabete. Wara snin twal tal-professuri jitolbu għal mediċini ġodda ta' dijabete, iffermajt il-permess biex mediċini ġodda tal-dijabete jitlu fuq il-formularju tal-gvern u minn Settembru li ġej min huwa intitolat għal dawn mediċini ġodda tal-dijabete ħajkun jista' jħodhom b'xejn mingħand il-gvern. Daw qabel kienu 60 euro l-pakkett. Ma setax jonqos li flaqa bħal din iqum il-każ tal-kolonni ta' Mater Dei. Iżda kien hemm ċirkostanzi oħra fejn dan il-każ issemma. Dan għax il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ma tkellimx biss dwar is-suċċess ekonomiku li qed jikseb pajjiżna. Sostna wkoll il-poplu għandu jkun jaf fejn marru flusu u għalhekk il-każ se jkun investigat mill-Awditur Ġenerali. Nkunu nafu eżattament x'ġara u x'ma ġarax f'dik li huma finanzi, infiq, kuntratti li jinbidlu, il-mod kif jiġew procured, l-affarijiet, it-tendering, jekk kienx hemm veru kompetizzjoni, jekk il-teams kienu indipendenti, eċetera, eċetera. Ġifieri dina qiegħed nitlob formalment illum il-litra li għadni kemm iffirmajt sa titpoġġa fl-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u jiftaħa nhar it-tnejn filgħodu. Fil-qasam tal-ġustizzja naqsu n-numru ta' kawżi pendenti u baqgħu jiżdiedu r-riformi. Il-Ministru Owen Bonnici fisser kif dan huwa qasam delikat u għalhekk ċerti deċiżjonijiet irridu jittieħdu b'kawtela. Iżda il-ħidma qed issir. Bħalma qed issir bir-riforma tal-Gwardjani Lokali. Dik il-kwota lil-warden, il-pressure ta' bniedem għal kollox ħaddiem irid joħroġ u jrid jagħti 3 tickets kull sija, dik se tispiċċa sal-aħħar ta' din is-sena. L-edukazzjoni u x-xogħol offrew bażi għal diskussjoni interessanti. Is-suċċessi fl-oqsma l-oħra li semmew qabel jitfgħu piż fuq dan il-Ministeru li jrid jara li mis-sistema edukattiva qed joħorġu biżżejjed persuni bil-ħiliet meħtieġa għad-domanda dejjem tikber fis-suq tax-xogħol. Aħna għandna bżonn ħafna ta' programmi ta' taħriġ, imma taħriġ li għandna bżonn. Jiġifieri jiena minni sodisfatt li sempliċement il-Korporazzjoni Impjiegi u Taħriġ tkompli bil-programmi li kellha. Għaliex qed ngħid dan? Qed ngħid dan għax aħna l-ikbar problema li qed jiffaċċja pajjiżna mhuwiex il-ħolqien tal-impjiegi. Aħna qed noħolqu impjiegi, l-ikbar problema li għandna hu li mbagħad maħniex insibu Maltin u Għawċin jieħdu dawk l-impjiegi. Aħbarijiet eċitanti wkoll għal dawk li f'pajjiżna jħobbu l-isport. Ftit tal-jiem wara li tim Malta kiseb fost l-ikbar suċċessi fil-lob tal-pajjiżi żgħar, is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus kellu dan xi jgħid. Dwar li pajjiżna will host GSSC 2021, jiena fil-faġġi diġà jiena u mal-Kutajja ġie tkellimna fil-ġranet li għaddew u tlabtu jekk hux possibbli konna costings u work plan tax sar l-aħħar li kienu għaw GSSC f'pajjiżna sabiex possibilment jekk ikun fattibli pajjiżna jitfall bit sabiex jinżammu dawn il-lobby pajjiżna. Fl-aħħar mill-aħħar iħallu legacy kbira fuq il-pajjiż. Dan kien il-qofol ta' aktar minn 12 sija ta' diskussjoni fil-Berġa ta' Kastilja, il-post fejn kuljum jittieħdu d-deċiżjonijiet li jfasslu l-ġejjieni ta' dan il-pajjiż. Tul din il-ġimgħa jissoktaw is-sessjonijiet ta' gvern li jisma' u għalhekk kulħadd ta' għandu l-opportunità li jmur jgħid tiegħu. Dan flaqat fejn wieħed jista' jiddibatti t-temi. Iżda wkoll laqat li żgur juru li l-gvern huwa impenjat li l-politika tiegħu jfassala fuq l-aspirazzjonijiet taċ-ċittadin li jirrappreżenta.
Il-laqat gvern illi jisma ser ikomplu żdaħna ġejna fit-tmiem tal-programm tagħna il-lejla. Tistgħu issegwu dan il-programm u l-programmi kollha mxandra sa issa permezz taċ-channel tagħna fuq YouTube. Infakkarkom bħal dejjem li aħna għandna wkoll paġna fuq Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-serata tajba.